Mela bħala proposti konna ressaqna l-proposti tagħna għal-budget fawissu ressaqnihom l-MCSD, samnieh f'kapitli differenti fejn l-ewwel tajna ħarsa lejn l-istat ekonomiku tal-pajjiż u fejn nixtiequ li jmur il-pajjiż. Tkellimna dwar il-kondizzjonijiet tax-xogħol u d-dinja ġdida li tevolvi, tkellimna dwar soċjetà ġusta u ħanina biex naraw dawk l-iktar vulnerabbli li jkunu mwiesna, tkellimna dwar l-ambjent u l-ħajja ta' madwarna kemm dak urban u kemm ta' barra l-bliet tagħna, tkellimna dwar għawdex u tkellimna dwar l-edukazzjoni u ż-żgħażagħ. Kollha għandhom l-importanza tagħhom għax aħna rajna li fis-soċjetà hija magħmula minn individwi differenti. Raħadna view ta' 360 madwar il-persuna kif jintlaqat f'kull stadju tal-ħajja tiegħu kif jagħmel. Pereżempju fuq id-dinja tax-xogħol għadna li l-kol għandha tingħata sieħa u li titħallas minn minna ħadem, għadna wkoll li m'għandix tiġi ntaxxata, għadna wkoll proposta oħra huwa li s-sussidju fuq id-dawl, l-ilma, l-fjuwil u ċereali jibqa' jingħata għax ikollu impatt kbir fuq il-kwalità tal-ħajja tal-individwi u tal-postijiet tax-xogħol tagħna. U mbagħad rajna li l-benefiċċji soċjali ta' dawk l-iktar vulnerabbli għandhom jinżammu u jiġu msaħħa bħal pensjonijiet. Għadna li għandha titneħħa anomalija ta' bejn dawk li twildu qabel is-62 u dawk li twildu qabel u wara biex ikollhom l-istess dħul ta' pensjoni m'għandux ikun hemm dik id-differenza minħabba l-età. Tkellimna dwar benefiċċji soċjali għal persuni b'diżabilità, tkellimna dwar dawk li ninċentivaw iżjed persuni b'diżabilità biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Mbagħad tkellimna dwar l-ambjent tal-ibliet u l-komunitajiet tagħna kif għandu jinżamm, x'għandu jsir, x'naħsbu li huma neċessarju biex dejjem intejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Finalment tkellimna dwar iż-żgħażagħ u l-importanza tagħhom għall-futur tal-pajjiż tagħna u l-edukazzjoni l-ħtieġa kemm dwar il-vocational institutes li hawn bżonn kbir fl-ekonomija tagħna tal-ħiliet u snajja ħafna u l-vaganzi huma kbar u jistgħu jintlew kif ukoll naqbdu persuni li m'għandhomx il-ħajra għall-akademija imma għandhom il-ħajra u għandhom l-abiltajiet tal-idej u biex jimlew dak il-vakanzi. Tkellimna dwar id-diversi skemi li hemm bħal Breakfast Club, 316 biex daw jitkomplew anzi għandhom jidħlu b'mod mandatorju fil-postijiet tax-xogħol. Tkellimna dwar il-kondizzjonijiet tat-teachers għax nemmnu li l-edukazzjoni hija l-pedament tas-soċjetà tagħna. Rajna li żgħażagħ huma il-preżent u l-futur, allura minna proposti speċifikament fuq iż-żgħażagħ biex ikollhom ambjent san u ta' kwalità tajba, il-mod kif naħsbu li għandhom jirnexxu, kif għandna ngħinuhom u ninċentivawhom biex jidħlu jkomplu jistudjaw iżidu l-ħalliet tagħhom u kif nimxu din. Finalment għandna sezzjoni fuq għawdex fejn nitkellmu dwar il-bżonn ta' parkeġġ u ta' spazji aperti biex il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd ta' kull ċittadin kemm Malta u għawdex tkun waħda ta' kwalità tajba.